Generations for Christ nilqawkom aħwa li qegħdin biħġarkom tistennew anka fuq il-Facebook tagħkom, fuq il-YouTube tagħkom propju biex tisimgħu il-kelma sabiħa u l-kelma qaddisa tal-mulej li llum se nistiednu lil dlam għad-dawl. Merħba. Għalija dija xi ħaġa hekk, jiena nħobb nitkellem one to one, ma tantx nħobb nitkellem f'ġemma. Però dal-aħħar il-mulej qed jaqlani mill-comfort zone. U qed jippuxjani biex nieħu territorji li mhumiex komdi għalija personali. Però naf li meta l-mulej jpoġġilek xi ħaġa f'qalbek ovvjament biex imbirku lil xulxin u biex nagħtu glorja lilu fuq kollox għax aħna lek qegħdin hawn. Ħriġna mid-dlam u dħalna fid-dawl li huwa Ġesu, il-persuna ta' Ġesu huwa d-dawl tagħna, huwa d-dawl tad-dinja. Huwa dak li jiddi ġewwa fina huwa t-tama tal-glorja. M'hemmx isbaħ minn Ġesu. M'hemm xejn aqwa jew aħjar milli tesperjenza l-Ġesu. Xi ħaġa li qabad niftit id-daħk x'imdejt nisma' lil Georgina tajt it-testimonjanza tagħha. Ma nafx għala fin-notes x'imdejt nipprepara x'ħanajt. Niżilt il-kelma. L-ewwel tani l-salt il-mulej ħassejtu jgħid li s-saltna tiegħi hija saltna ta' ordni u eċċellenza. U l-mulej għatlu, mela mhux ħażina li jiena perfezzjonista, għax xi kultant nibda ndejjaq naqra lili nnifsi għax jiena bniedma perfezzjonista rid kollox eżatt. U ndejjaq il-ġieli ta' madwari, l-tfal, jiċċellenġjawni għax inkun irid kollox f'postu. U jiena insomma smajt il-kelma minn għalija smajta fil-kors tas-saltna li konna qed nagħmlu xi ftit ġranet ilu li qed jgħidilna li s-saltna hija saltna ta' ordni u mhix ta' konfużjoni. U insomma waqgħet nimmedita fuqha u mbagħad kemm ħelu l-mulej inti tibda timmaġina li għax huwa alla ta' ordni trid tagħmel kollox eżatt. Imma jibda jgħidlek mhux propju. Li meta Georgina tat it-testimonjanza tagħha, Georgina kull ma għamlet semet mill-mulej u obdiet il-mulej u ġiet l-ordni li xtaqet xara minn aħmar ġabet u abjad b'mod sopranaturali. Ma nafx x'qed taqbdu għadi, però di kienet il-kelma kultant dak li Alla jsejħilna biex nagħmlu għalih. U dak li jagħtina anke istruzzjonijiet biex nagħmlu jista' jinstema' jew jinħass bluha. Jiġifieri niċċellenġjaw naqalilna nfusna meta nkunu mixjin mal-mulej aħna fil-ħajja ta' kuljum. U ġieli tibda tħossok isek qed iddur ċirku u ma tibdix tħossok qed tagħmel xejn sopranaturali hekk. Aħsbu fuqha. U l-mulej illum għalhekk poġġi li f'qalbi biex naqsam it-testimonjanza. Għax ħafna kultant minna blejja tax-xogħol, bil-business tad-dinja, tad-dar, tal-familja, tax-xogħol, tar-raġel, whatever. Li jiġri jista' niġu weary il-kelma u nibdew nitilfu l-ewwel imħabba. U dik hija l-iktar ħaġa li għandna nipproteġu bħala awlied il-mulej. L-ewwel imħabba dak in-nar ikebbes li kellna fil-bidu, dak iż-żelu li kellna fil-bidu, dak il-ferħ jiġri qudiemna ma jiċċaqlaq xejn ma jimpurtanix. U l-mulej jridna mhux ma nimaturawx u ma nikbrux fil-kelma, imma jridna nżommu dik l-ewwel imħabba. U jiena personali ġieli saqsejtu l-mulej kont ngħidlu ma kif mulej, xi kultant il-ġisem jgħejja jew ħaġa jew oħra mhux ma tistrieħx, mhux ma torqodx. Imma dik kienet iċ-ċavetta li jurieni li biex inżomm l-ewwel imħabba hi li rrid niftakar x'għamel miegħi fil-bidunet kif qalani mid-dlam għad-dawl. Għax dik hija
l-ewwel u l-ikbar testimonjanza tagħna li hija ċavetta li tista' tiftaħ ħajjiet oħra. Esperjenzi ta' ħaddieħor jistgħu jemalgaw mal-esperjenza li inti għandek kif daħal Ġesu invada l-ħajja tiegħek dak il-mod sopranaturali. Żgur li kull min kellu inkontru ma' Ġesu żgur miss ma' sopranatural. Żgur. Għax jekk mhux hekk tħallna ħriġna minn reliġjon u tħallna fieħor. Ħanibda ftit żgħira għax ħafna minnkom forsi tafu t-testimonjanza tiegħi, imma ħansemmi ftit speċi ta' il-highlights ta' kif rajt is-sopranatural, għax nemmen li l-mulej jridna niftakru fis-sopranatural li jagħmel individwalment kollha kemm aħna magħna llum. Ħalli mmorru jekk għandna bżonn nerġgħu niġu maħruqa dak in-nar qaddis u nerġgħu nħossu wkoll l-imħabba taħraq tiegħu għax il-mulej jridna nħossuh ta'. Vera jridu nimxu bil-fidi, imma he wants us to know that he is there. Iridna nkunu nafu li aħna l-maħbuba tiegħu. Iridna li nkunu nafu li aħna d-dija, il-mimmi tajneħ, the apple of his eye, forsi għajjenin, forsi qed nagħmlu ħafna xogħol għall-mulej kif qalet Pastor Marjella, forsi ma jkollniex mezz kif inġibu priorità fil-ħajja tagħna għadna ma nafux. Però l-mulej illum kelma ta' kuraġġ qed jgħidilna isma' jiena magħkom jgħid. Morru lura f'dik il-parti fejn intom ħassejtu li tliftu dik in-naqra l-ewwel imħabba. Ejja nerġgħu mmorru hemmhekk fejn waqajt, erġa' qum. Tħares lej dnub, tħares lej dak li taqlek, tħares lej dlamijiet iktar, ħares lejja qed jgħid il-mulej. Dija kelma ta' kuraġġ. Mela jiena meta kont tifla il-Ġesu kont inħobbu minn dejjem. Għalkemm ma kontx naf xejn, reliġjon jew ħaġa oħra, ma kont inħobb il-Ġesu. Pala tifla żgħira ġifieri anke nara t-tfal, għalhekk naħseb għandi ħafna l-qalbi tfal, nemmen li l-mulej jżurhom it-tfal fl-etajiet żgħar, meta jkunu għadhom innoċenti. Nemmen li l-mulej għandu ħafna l-qalbu tfal u l-innoċenza tagħhom hija l-iktar ħaġa prezzjuża li tista' tirbaħ ukoll persuni oħra u tgħin persuni oħra jbidlu l-karattru tagħhom biex jiġu jixbħu l-Ġesu. Għalhekk qed ngħidilkom meta kont tifla għandi ħafna memorji sbieħ ta' Ġesu u tiegħi meta kont żgħira. Along the way insomma kbirt, ovvjament il-Ġesu tfajtu fil-ġemp, tħalt f'relazzjoni, illum ir-raġel tiegħi imma għext fid-dnub. U l-mulej mbagħad fejna ma bqajtx innoċenti, ma bqajtx b'dik l-intimità li kelli meta kont tifla. U allura jiena mbagħad bdejt ngħid kollha immaġinazzjonijiet, kollha tipo taf kif fiction, mhux reali. L-iskola at least dak iż-żmien ma kienx bħal tal-lum. Konna nisimgħu naqa' fuq Ġesu, imma naħseb anke l-istrateġija kienet minn dak iż-żmien li l-Alla ma kienux jgħinuk issir tafu fl-iskejjel. U waħda qed insemmijek waħda minnhom li l-mulej poġġilna f'qalbna bħala ġenituri, l-iskola għandha tkun l-ewwel u prima post fejn it-tfal jitgħallmu fuq Ġesu. Għax Alla ħalaq l-edukazzjoni, Alla taħħa l-edukazzjoni u Alla ried skola u l-iskola l-bniedem biddilha għax daħħal l-Antikrist fiha. U l-mulej irid jerġa' jġib lilu nnifsu bħala r-re li jsaltan ġewwa l-iskejjel. Imma let's put that aside, dik xi ħaġa li nafx għalfejn irid insemmija. Insomma, kont qed ngħidilkom li meta kont tifla u mbagħad kbirt u whatever, insomma, tibda il-ħajja ta' dnub, il-Ġesu twarbu mill-ħajja tiegħek u whatever. Il-mulej, funnily enough, kont inħoss pereżempju taħbita f'qalbi from time to time bħalkom kollha. Sakemm jiena mbagħad bdew jiġu nies jiżraw il-kelma tal-Alla fija, nies li kont nagħmilhom xarhom u kienu jiżraw il-kelma tal-Alla fija u jkellmuni fuq Ġesu. U l-moment li kont nisma' fuq Ġesu,
dak iċ-childhood li kelli kien jisu jerġa' jiġi bħala memorja u jiena kont nerġa' nitfgħu lem. Ma rridx għalissa. Kont naf li biex jiena nimxi wara Ġesu ħatkun diffiċli, mhux ħanamel irrid jien, imma naf li rrid inċedi. U allura domt nittrateni l-invitations li kien iġib li Ġesu. It-tfulija tiegħi ma tantx kienet daqshekk fis-sens nirringrazzja l-familja tiegħi naturali ta' ommi u missieri u hekk. Però setet kienet aħjar għax ġlied kien hemm fil-familja, it-tfal meta jaraw il-ġlied u bejn l-omm u l-missier, it-tfal hija trauma, hija traumatika għat-tfal li jaraw daw l-affarijiet ġoddar tagħhom. Allura, apparti l-innoċenza li tinsteraq mid-dinja xi kultant, nisirqu ilhom aħna l-ġenituri billi nurruhom ċertu affarijiet li huma mhumiex preparati li jaraw fid-dar tagħhom. U jien għaddejt minn dawn l-esperjenzi meta kont tfal ukoll. Anyway, li mbagħad kbirt insomma u fl-aħħar bil-mod il-mod għaddejt minn ħafna esperjenzi koroħ, tlift l-ewwel tarbija tiegħi u kont qed inmut. Meta jiena kont qed inwellet tarbija mejta. Kelli tarbija kienet ilha 15 il-ġurnata mejta ġewwa il-ġuf tiegħi. U ħadd ma beda jgħinni f'din l-esperjenza għaliex it-tobba kienu qed joħduha very lightly li it was a miscarriage u jiena I was feeling li qed niddeteriorate mhix lura fi 15 naf l-inqas kważi 5 kilos. U naf li xi ħaġa ħażina kien hemm, apparti li t-tarbija kienet mejta u kienet traumatika x'qaluli li mietet u rrid nwellida mejta. Imma ħansemmi esperjenza xi ngħidtilkom li ħanejdilkom is-sopranatural. Mela minn din l-esperjenza kelli 27. U kif qed ngħidilkom il-mulej along the way dejjem jibgħat il xi ħadd f'ħajti biex iressaqni leħ u dejjem nagħlaq il-bieb u mhux issa. Meta għaddejt minn din l-esperjenza u wasal il-jum li qiegħda l-isptar, aw ir-raġel tiegħi jista' jgħidilkom, kont fuq sodda fl-isptar fejn sodot oħrajn u is-sodot li konna fuqhom kulħadd propjament kien ħajkorri. U jiena kont waħda minn dawk li t-tarbija mhux kelli nkorri, kienet ilha 15 mejta fija. U xi ħaġa stramba li meta n-nurses bdew ipoġġuli l-pills biex l-utru jinfetaħ, l-utru tiegħi ma setax jinfetaħ. 1, 2, 3 pills għal xejn. Issa jiena, apparti li kelli biża' kbira fuqi, l-ewwel esperjenza ta' tarbija mejta ġo fija u rrid inwellida mejta, u l-utru ma jridx jinfetaħ, biża' kbira, u bdejt inħoss litteralment il-mewt ġej fuqi. Mela mhux talli kelli t-tarbija mejta, talli bdejt inħoss li jiena ħammut ukoll. U moħħi vera beda jilgħab bija, x'moħħi beda jgħid u x'ħatmut. Imma deep down bdejt naf li jiena ħammut. Dit-tarbija ġiet mejta u jiena ħammut magħha. U minn din il-ħaġa speċi ta' jiena, wara li nurses bdejt nara li xejmet jirnexxi biex nwelled it-tarbija, jien bdejt inħossni ma niflaħx, bdejt inħossni qed niddajjef. U f'dak il-ħin li bdejt inħossni qed niddajjef, ħassejt ruħi ħirġa minn ġo ġismi. Ħirġa, jisa ħirġa reġgħet dieħla, ħirġa reġgħet dieħla. U jiena at that time, dak il-ħin, jien ma stajtx nifhem x'inhu jiġri. Dejt ngħid, di parti mill-ħaġa biex nwellet. Hekk, daqsekkera, dil-ħaġa. Hekk rid ngħaddi minn dak kollu jien di x'inhi tipo, moħħi beda jgħid hekk. Imma ruħi jiena u nħossa sejra ħirġa. Fl-aħħar ħarġet u ħassejtni that's it. Għal ftit sekondi ħassejtni miexja f'post mudlam tal-biża' u bdejt inħoss dlamijiet kbar u dwejjaq ma tistax tesprimija fil-kliem. U kienet very, very few seconds. U naf li raġel l-lum ġili tkellimna u ġili għalli int sirt blu dak il-ħin.
U ma nafx ġara u ma nafx talabx at that time, għax b'xi mod jew ieħor Melvin kien beda bil-mod il-mod dieħel f'relazzjoni mal-mulej ftit. U jiena naf li kif rajdik il-biża, f'daqqa waħda jien ruħi reġgħet daħlet ġewwa fija, qomt, mort fit-toilet u wellit dit-tarbija mejta. Jiġifieri jisni rajt li nifsi sejra l-infern, rajt li nifsi jerġa' ġejja f'posti, f'salt wellit dil-baby, ħarġet propjament jisni qed nagħmel toilet, kera immens għax kienet biċċiet, hija trauma ħafna kienet kera, il-mulej fejjaqni kompletament minna. Tru Pastor Mariella u tru Pastor Gordon, anka niftakar meta ġejt l-ewwel darba hawnhekk fil-Knisja, kelli nisma' eżatt il-preaching fuq dawn l-affarijiet għax kienu għaddew minn esperjenzi simili. U mill-ewwel ħassejt il-fejqan meta ġejt hawnhekk u l-Pastor Mariella bdew jitkellmu fuq hekk. Insomma, di hija esperjenza near death experience li ngħaddejt minnha. U qed ngħidha għaliex ħafna nies jiena waħda minnhom kont nilab ma' żmien, fimt? Kont il-mulej kien ilu jħabbat li tant fil-ħinina tiegħu illum għada pitada. U bqajt nirreżisti. Sakemm għaddejt minn l-esperjenza u fil-ħinina tiegħu reġgħetani lura l-ħajja. U minn hemmhekk bdiet tiġini l-kurzità biex vera nfittex il-Alla. B'mod li jgħetlu, kont ngħidlu jekk inti vera, għax kont niddubita, kont ngħidlu jekk inti vera titturini ċar u ħaniġi. Rid nara s-sopranatural. Ma kontx lesta li mmur f'komunità hekk. Apparti li meta kont tifla kien hemm qassis prova ibabassni fil-qrar, allura kont litteralment ma rridx naf b'nies li jgħidu li huma Alla. Anyway, dika mhux ħansemmi għalissa, ma rridx neħu ħafna fit-tul, irrid nasal għal punt li l-mulej tpoġġili f'qalbi li ngħid. Dik mill-esperjenzi sopranaturali l-mulej ura l-ħniena. U minn hemmhekk bdejt infittex. U bdejt infittex kif naf jiena biex insir naf il dan il-mulej. Sakemm ukoll ix-xjaten li bdew jiġru warajja l-ewwel pruvaw joqtluni, ukoll bdew jippruvaw mbagħad jintimidawni x'imjiena bdejt infittex personalment. Kont ngħaddi minn esperjenzi nisma' lilħna ġewwa dari. Kont nara viżjonijiet ta' tip ta' nies imma mhumiex nies, allura għalija dak iż-żmien ma kontx naf x'inhuma, llum naf li huma xjaten. U kont nara dawn l-affarijiet. U kont nibki meta narhom u nibża u niġi paralizzata bil-biża u ma nafx għandi nagħmel. Ma kontx naf, għax ovvjament ma kellix l-ispirtu tal-Alla fija li jien naf li għandu nsejjaħ il-Ġesu biex jiena jsalvani. Imma deep down kont qed infittex biex jiena nsib il-verità u minnu dan Alla. Along the way kelli car accident, kif qed ngħidilkom l-ispirtu ta' mewt kien jiġru warajja from one time to the other, from one season to the other. Kelli car accident, ħriġt minn stop sign għax kont nieħu xeba pinnoli għax jien kont imbagħad bl-imsomja ma norqodx ħabba daw l-attakki li kienu kolli tax-xjaten biex norqod kien ikolli nieħu xeba pirmli. U minn daw il-pirmli qas kienu jaħdmu, xorta ma kontx norqod bihom, kont niblabla d-doċ, xorta ma kontx norqod. U kienu darba one fine day ħadmu waqt li qed insuq u kelli dil-car accident kera u kelli t-tifla miegħi kellha 2 years. U suppost jiena u t-tifla mejtin. Għax il-karozza daret, inqelbet, jiena wiċċi naf kif ħabat mal-steering, mal-windscreen, ma' kullimkien naf li t-tifla laqas seatbelt ġiet li qudiem u naf li jiena hija vera jrid ikun xi ħaġa tal-mirakli li you escape l-injuries. U vera letteralment xejn laqas girfa, la t-tifla ma kellha xejn. U letteralment, Gloria l-mulej, letteralment, issa jien għadni minix imwilda mill-ġdid, ġifiri ħarsu lej l-ħniena tal-mulej. Ħarsu lej xi prova jagħmel ix-xitan li huwa dlam. Imma ħarsu kif jidħol il-mulej. Meta jara dik il-qalb paċċana, li ftit tkun tafu l-Alla, imma ma tafx minn fejn għandha tgħaddi, ma tafx kif għandha tasal. U llum għalhekk nixtieq ngħid lilna kollha li għandna nevanġelizzaw
u nwasslu l-kelma u ma nieħduwix for granted. Għax ma nafux minn dik il-persuna li saqsi dik il-mistoqsija. Imint fejn int, mulej, int min int? U inti tista' tkun dik il-persuna li turijielu, turi lil Ġesu lil dil persuna. U bis-saħħa tiegħek u bis-saħħa tal-mulej toħroġ minn dak id-dlam, toħroġ mill-iskjavitura, għax mhijiex kapaċi weħida ma tistax. Għalhekk nibqa' niftakar f'dan iż-żmien jien u bekk jisni għandi passjoni li nevanġelizzax ngħid min jaf kemm hemm l-istess bħali kif kont jien. Fimt? Insomma, dik kienet qawwa sopranaturali oħra u minn hemm ħareġ minn fommi wara dil car accident qedlu int ħaj. Issa rrid insibek żgur dit-tieni esperjenza, irrid nara fejn inti żgur. U insomma, mbagħad il-mulej bat li persuna u dil persuna kienet waħda minn dawk l-intimi ta' Ġesu, kienet tisfen ma' Ġesu, kienet tqis il-Ġesu bħala raġel tagħha, u jiena kont għaddejja minn żmien diffiċli fiż-żwieġ u ħaġa oħra, u eżatt jolqtok il-mulej to the point. Meta jgħidlek meta itik il-kelma eżatta li għandek bżonn. U dik kienet il-breaking point fejn jinċedejt ħajt il-Ġesu, għaliex dil persuna kif qed ngħidilkom ġabitni River of Love u smajt leħen audibbli meta konna tilejn it-taraġġ ta' ħażebuġ smajt dan il-leħen. Tiftakar meta saqsejtni fejn qiegħed jien? ċare, la audibbli. Qiegħed jien. U dik il-kelma ħelsitni mill-biża kollha, ħelsitni mill-ansjetà li kelli biex nersaq f'kongregazzjoni għax kont nibża min-nies jiena, tant kemm kelli depression, ma rridx nara nies, ma rridx nara wuċuħ. U instantly, laqqa sawta, ġifiri fuq l-altar call, jew hekk, jiena utila t-taraġġ. That was my first healing u first encounter, living encounter, kif wasalt, li għalli jiena wijat. U minn hemm qatt ma ħarist lura, ilu 10 snin. Għalhekk waħda mill-affarijiet qed insemmi dan kollu, għax kollha naf li kollha kemm aħna għandna esperjenzi bħal simili ta' xulxin, kollha naf li kellna nkontru ma' Ġesu, mela jekk għandna bżonn forsi nerġgħu nimtlew dak in-nar, ftakru f'dawk, erġgħu għejxuhom dawk l-esperjenzi, għax dik il-kelma li kien tak l-ewwel darba l-mulej hija l-qofol u jibda jibni fuqha. Ħajtek tibda tiġi mibnija bil-mod il-mod fuq dik il-kelma. Bħal torri, biċċa. Wara li jintajt ħajt il-Ġesu, xi ħaġa mhux ħadd ngħidha bil-Malti, extraordinary. Għax jiena neħel, jiena nofsni Kanadiża by the way. Allura jeħlu xkultant teħilli naqa' bil-Malti. Dik tant speċi, tantu kbir, tantu ħelu l-mulej. Tantu sabiħ, tant jaf x'għandek bżonn personali. Li għandek bżonn inti m'għandix bżonn jien forsi f'ħajti, mu jaf dik il-bżonn li għandek inti u l-mument li ċedi ħajtek lilu ħajenfasizza fuq dak il-bżonn tiegħek biex lilek ma jillimitak xejn għas-saltna tiegħu, jibda jippreparak biċċa u jibda jfejqek u jibda jeħilsek. U jibda jġeddidlek moħħok meta inti tibda tfittex fil-kelma tiegħu tibda tfittxu kuljum. Bħall-imġienen, jien hekk, kif tajt ħajt il-mulej, dawra tont, hekk bum, ġennint in-nies. Il-klijenti li kelli tax-xahar dak iż-żmien rawna, kont nagħmel ix-xahar. Kont xbajt nagħmel ix-xahar. U kont ngħidu l-mulej ħlisni minn tax-xogħol, ħlisni minn tax-xogħol. Kien jgħidli evanġelizza, kellimhom fuqi. U ftit kollha bdew jitilqu. Għax tant kont wis kont inkellimhom fuq Ġesu, kont indejjaqhom, ma niqafx. Kif jaqbduha fuq xarhom lejja ħan nitkellmu fuq Ġesu. U kienu jgħidu li di xi ġrala fil-liek u fil-li Ġesu. Dawn xi di xi ġrala. Imma kienet vera qed ngħidilkom esperjenza radikali li jaqbad niddaħ illum minix hekk issa llum nuża naqra l-erf. Imma dak iż-żmien tant kont ma jimpurtani minn xejn da Ġesu biss jeżisti, Ġesu biss. Insomma, mbagħad il-mulej beda jaħdem f'ħajti u ħassejtu jgħidli rrid nerġa' ntik it-tfulija tiegħek. Irridek terġa' tiġi tifla. U jiena kont qed irrabbi, kelli tifla ta' 2 sentejn u nofs, kelli raġel, x'kultant qisu t-tifel ukoll.
ġili ngħidlu wkoll. Irrid nistmaħ bħala r-raġel li ma xi kultant ukoll daw l-irġiel iridu attenzjoni żejda, ma tafx int, bħat-tfal. Allura l-mulej għatlu trid ittini trobbija mulej, mela jiena s-saħija, mhux nikber u rrid nimmatura, u rrid nkun mara u vera di għaraft li kelli bżonn f'ħajti. Li nerġa' nsib li nnifsi bħala tifla. Għax xi ħaġa li ma semmejtilkomx, jiena meta kont tifla ġejt abused sexually wkoll. Ġo dar tal-familja. U dik kienet tipo xi ħaġa li ovvjament titfak mhux biss fid-dlam, imma tgerfixlek il-karattru, tgerfixlek il-ħsibijiet tiegħek, tgerfixlek il-mod ta' kif tara l-ħajja. U l-mulej rid jeħlisni minna din. U l-unika way li seta' jeħlisni minna kien urini li inti titterġa' tiġi tifla. Miegħu imma. Urini kif għandi nsib dik l-intimità miegħu billi jiena niġi bħala tifla. U beda jtini daw il-viżjonijiet li nara li l-nifsi żgħira, tifla, jannaqni miegħu. Beda jurini pereżempju meta għaddejt minn dawk l-esperjenzi koroħ kien hemm, jibki miegħi. U daw kollha amazing esperjenzi li ibelħuk għax tibda tgħidlu l-mulej mela inti kont fil-passat tiegħi, ġifieri tajt ħajti lilek issa u inti xorta kont miegħi qabel, iva, kien magħna. Kien magħna fil-passat, huwa magħna fil-preżent u ħajibqa' magħna fil-futur. Wedna li ħajżomna sħaħ sal-aħħar aħwa. Dawn huma l-wedit tiegħu u għandna bżonn niggranfaw għax naf li kultant jiġi ħafna discouragement. U llum ħassejt li vera għandna bżonn ninkoraġġixxu l-xulxin. U di l-kelma li tani biex għaliex ukoll iridni niġi tifla. Luqa 18 vers 17 jgħid kull min ma jilqax is-saltna talla bħal tifel xkejken b'xejn ma jidħol fiha. U llum Pastor Marjella da kemm qaltilna li biex nitlu fis-saltna talla rridu nobdu l-kelma u rridu nissimgħu l-kelma tiegħu. U rridu nemalgaw il-kelma tiegħu mal-esperjenzi ta' ħajjitna aħwa. Ħalli nħalluh jilliberana u nħalluh jeħlisna fejn għandna bżonn u ma nibżawx niġu qudiemu u nuruh li għandna bżonn il-ħelsien il-mulej. Ma nibżawx anka forsi aħna li jilnaw il-fellowship, forsi jkun hemm bnadi f'ħajjitna ngħidu ma jiena issa ilni fil-mulej meħlusa. Xi kultant aħwa jkun hemm partijiet f'ħajjitna nkunu għadna ma ċedejnihomx. Jew nkunu għadna maħniex lessi, jew nkunu għadna ma jkunx iż-żmien tagħna li narfu l-ħelsien tagħna permezz ta' dak li l-mulej jkun qed jurina biex ngħidu jew nagħmlu jew nisimgħu minnu. Anyway, jiena insomma xi ħaġa li kelli fil-passat li provat ħallini hemm imwaħla li ma nersaqx lejn Ġesu kienet il-fama li kelli suċċess fid-dinja, kelli il-finanzi, ma kont nistrieħ fuq ħadd, fis-sens kont dat tip ta' nisa li aħna nafu fid-dinja independent woman, il-mara tirrulja, il-mara tmexxi. U meta tajt ħajt il-mulej bdejt nirrealizza kemm mhumiex skont l-ordni talla daw l-affarijiet. Kif Alla ma ħalaqx id-dinja hekk. Id-dinja vera ġiet upside down. U bdejt ninduna li l-mulej jrid jerġa' jibni il-mara u r-raġel fl-identità tiegħu, speċjalment il-uliedu li taw ħajjithom lilu. Jekk ma jaħdimx bina, kif ħanbidlu d-dinja aħna? X'ħanagħmlu? Ħanoqogħdu nistennew sakemm jiġi Ġesu nitilqu jew ħanoqogħdu u nattwaw is-saltna talla kif irridu. Insomma, waħda minn daw is-salmi li kont rajt meta kont qiegħda naħseb meta jibda jgħidlek itlaq kollox u imxi warajja, itlaq kollox u imxi warajja. Tħares lej il-passat, ħares il-qudiem, ħares lej dak li għandi x'intik jiena. Tħares bajnejk naturali għax hemm affarijiet kbar li jiena rrid nurik u ħantik. B'affarijiet mhux kif taħdem għal-jom imma b'mod sopranaturali. U allura kont rajt dan is-Salm 39 vers 6 li jgħid hekk: tassew kull bniedem imur u jiġi qisu del, jitħabat għal xejn.
dejjem jaħżen il-ġid bla ma jaf min se jiġbru. U issa, Sidi, x'qiegħed nistenna? X'qegħdin nistennew aħna fil-verità? It-tama tiegħi hija fik. U din il-kelma kienet ħafna jenitni inħares mhux lejn il-materjaliżmu jew l-affarijiet li għandna f'idejna li naraw, imma titfa' t-tama tiegħek fih li għandu preparat affarijiet li inti bis-saħħa tiegħek fil-verità ma tistax iġibhom bħad-dinja, bis-suċċess jew bl-indipendenza, imma billi inti tistrieħ u tintelaq f'idejh. U dik kienet is-salm, u bil-Passion Translation tinżel ħelwa għax vera ħelwa ismawha. We live our lives like those living in shadows. Ek kif konna meta aħna ma kenniex il-ġesur, idna nagħmlu kollox kif iridu aħna u kif naħsbu aħna u nippruvaw nġibu kollox bidejna. We live our lives like those living in shadows. All our activities and energies are spent for things that pass away. We gather, we hoard, we cling to our things, only to leave them all behind for who knows who. And now, God, I'm left with one conclusion. My only hope is to hope in you alone. Kemm sabiħa li nisfaw it-tama tagħna fil-mulej. Hija faċli aħwa, ejdu intom. Mhix faċli. Għalhekk għalinna it-triq hija dejqa. Għalhekk għalinna tridu ġġeddu moħħkom skont il-kelma tiegħi. Għalhekk għalinna rridu noffru ġisimna bħala sagrifiċċju ħaj lilu u mhux lid-dinja. Id-dinja trid tiblana u trid tixrobna u trid tgħinna u trid ittik dak li hu tagħha imma twarbek minn dak li hemm ġust minn ġej mill-mulej mill-ġustizzja tagħha, mis-sewwa tagħha. U dik il-glorja tal-mulej, għax il-mulej bħalma nafu meta ħalaq il-bniedem ħalqu biex jiġi glorifikat miegħu. Ħalqu biex ikollu dik ir-relazzjoni mal-mulej. Ħalqu biex jesperjenza l-imħabba tagħha l-ewwel u l-glorja tiegħu. Għalhekk ejja ma nitfixklux iktar mal-affarijiet li they slow us down, jew affarijiet li jippruvaw jiġu stumbling blocks f'ħajjitna, affarijiet li jidhru tajbin u ma jkunux. Dil-kelma mhux qed ngħidha lilkom ta' biss, dil-kelma tottalija għax vera sewwa tgħidu meta tgħaddi l-kelma tkun qed tipritka lilek innifsek il-biċċa l-kbira. Jiġifieri grazzi mulej tal-li qed tkellimna bħala inti r-raj tagħna, inti l-best friend tagħna tajt Psalm 23 u aħna n-naġġ tiegħek mulej. U rridu nisimgħu leħnek u rridu tikkoreġina u tiddixxiplinana u twassalna mulej biss fil-pjan tiegħek missier. Għax aħna rridu nagħtu l-glorja lilek mulej Ġesu, lilek biss mulej. Grazzi tal-li timlina bil-kuraġġ mulej. Il-kuraġġ huwa nofs is-saħħa tajt id-dinja, ma jien ngħid il-kuraġġ huwa s-saħħa tagħna. Is-saħħa tal-mulej, il-ferħ tal-mulej hija s-saħħa tagħna. Mela, fl-aħħar ftit taħ naqsam magħkom, l-aħħar ftit li poġġieli f'qalbi l-mulej. Jiena sħajti f'dawn l-10 snin, jekk issaqsini x'inhi l-iktar ħaġa li tos fil-ħajja tiegħek mal-mulej. U Pastor Marjella u xi ħadd mill-aħwa jew Elton qal li jkollok l-intimità, li tagħmel kollox u l-ewwel. U kif edna mhijiex faċli, mhija faċli xejn. Imma milux għaddejt minn ħafna esperjenzi personali. U kont ngħid, imma mulej. Għamilt żmien bdejt ngħidlu iġri tiġi, ħanitlaq, ħaniġu, daqshekk tajt qalbi ma rridx ngħix iktar hawn. Irrid niġi l-ġenna. Għaddejt minn dawn iż-żminijiet u milix li għaddejt minnhom. U ek, kont edha nistragilja u għetlu ma mbagħad kont inħoss fija, imma jekk jiġri hekk, il-pjan ta' ħajt
il-pjan li għandek għalija u għal-ħuti u għal-familja tagħna fil-mulej ma jseħħx. Aħna qegħdinaw nikbru nimmaturaw biex inwasslu messaġġ glorjuż, apparti li aħna nwasslu messaġġ glorjuż, hemm affarijiet li l-mulej ridna naraw u ħanaraw fil-konferenza ħanitalmu li l-impossibbli jista' jiġi possibbli f'ħajjitna billi we give him everything u nagħtuh it-toqol kollu tagħna. Jgħidilna cast your cares upon me because I care for you. Tun it-toqol tagħkom għax jiena jimpurtani minnkom. U anka mid-dettalji żgħar ta' ħajjitna ta'. Aħna u di waħda mill-affarijiet li bdejt nistragilja, tant trid nagħmel affarijiet għall-mulej. Li xi kultant l-affarijiet li jidhru żgħar bdejt naħseb li l-mulej mhux ħajati kasom għax dawk issa żgħar u jrid l-affarijiet il-kbar. Leta. U jagħti każ l-affarijiet iż-żgħar u jara affarijiet li aħna ma narawx. U palma tajt x'imkien fis-Salmi, he wants to perfect all that concerns us. Irrid jipperfezzjona dak kollu li jikkonċernana. Immeditawa di aħwa, għax żgur naf li hawn minna li ġieli ħsibnija din, imma din hekk u di il-mulej jrid jipperfezzjona. Imma xi kultant qed jgħidilna isma' itfa' kollox fuqi, ibqa' miexja, aqbad salibek, ġorru, ibqa' miexja u għafda fija. Allura xi ħaġa tal-aħħar u nagħlaq bl-aħħar skrittura, rajt mirakli oħrajn f'ħajti, rajt fejqan, rajt jiena fiqt minn depression kera, suicidal, fiqt kompletament. U fiqt għax kont infittex l-intimità, kif kont inħoss l-attakki, kont niftaħ il-kelma, kont ninżel għal-kubtejja, kont inqum bil-lejl, kont inqum nitlob, kont in a way nissara sa ċertu punt biex nara l-fejqan u nara l-ħelsien f'ħajti. Kont niggranfa ma' Ġesu b'mod li ma jimpurtani minn xejn iktar. U nemmen il-mulej hekk iridna kollha, mġienen għalih. Fools for Christ taħwa. Boloħ għalih. Ma nibqgħux nirriżinjaw b'moħħna, ma nibqgħux naħsbu ħafna. Ma jridniex hekk il-mulej, kif edna jridna bħat tfal, ftakru tfal ma jaħsbux. It-tfal jitalmu, jisimgħu, jemnu u jibqgħu mixin, jieħdu pjaċir, jilagħbu, jifirħu, jimmaġinaw, dak li jimmaġinaw isirilhom għax daqskemm huma omli u daqskemm huma ferħan u daqskemm jemnu. Hekk iridna l-mulej, dak il-mod. U din, insomma, iż-żgħir xtaq li nsemmih xi ħaġa u ħansemmih it-tifel. It-tifel kien miraklu wkoll kif ġie f'ħajti. Imma t-tifel tiegħi meta twilet it-tobba ddikjarawuli li huwa marid u li jrid jagħmel 7 years on antibiotics u jiena iġġiliet l-isptar man-nurses u mat-tobba mal-familja ma' kulħadd iġġiliet għax ma rridx naċċetta. Rid naċċetta li dat-tifel huwa mbierek twilet fil-mulej. U bdejt nitgħallem inkisser u norbot u nkeċċi u bdejt nitgħallem nimxi bil-fidi u mhux b'dak li nara u dat tifel insomma kiber mingħajr antibiotics u mingħajr problemi ta' xejn. Ta' 4 snin ix-xitan reġa' prova minn għalih ħajmiss lit-tifel reġa' u marradu li prova fil-private parts tiegħu. L-istess kellu bżonn operazzjoni u jiena ma ċċettajtx li dat tifel jiġi operat għax la rajt l-ewwel miraklu sopranaturali qed issa rid nibqa' għaddejja bdil-ħajja. Minix tipo il-fidi tiegħi rrid tinħaddimha b'dak il-mod, ma jfissirx li kull min jagħmel operazzjoni ħażin ta'. Personalment rrid narah fiq bid il-mulej biss. U l-mulej he granted my request għax dat tifel ma operajtux il-tobba l-isptar minn jaf kemm ajruni u tellift sodda l-tfal oħra u ħaġa oħra. Dat tabib wieħed minnhom li jrid joperaħ kien l-unika wieħed f'Malta u skoprejt li kien pervers u bekk il-mulej ma ridniex noperaħ taħtu. Skoprejt li dat tabib qudiemi qed jitħak bil-private body ta' t-tifel tiegħi, bil-testicles għax kemm huma. U kif smajtu jgħid hekk,
mhux kont konvinta li ma joperax. U tal-li mhux tal-li ma joperax, għax hu kien l-unika wieħed li jopera tfal fuq dik il-ħaġa. Li tajtu ħasla, u issa mhux lilu biss nagħti ħasla fuq il-perverżjoni. Issa ġol iskejjel nagħti ħasla, issa il-teachers, il-heads, kull min irid idaħħal perverżjoni li tfal ma nippermettihx f'isem Ġesu Kristu. U insomma dan it-tifel ħareġ rebbieħ bil-grazzja ta' Ġesu, bil-glorja tal-mulej, u din it-testik li kellu minn fuħa daqs. Kienet minn fuħa triplu tal-oħra. F'salt dat tifel jajjat ma fil-banju, ma, u mort wara 3 xhur nemmen, u niddikjara, mhux mill-ewwel. Mort u nara dawn it-testicles l-istess. Jiġifieri aħwa bħalma rajna testimonjanzi rajna ħafna u ġew mirakli rajna ħafna. Kemmu sabiħ naqsmu niftakru x'għamel magħna l-mulej u x'ħajkompli jagħmel magħna u x'jrid jagħmel magħna. Għadna laqqas bdejna mill-glorja tal-Alla. U l-aħħar skrittura nagħlaq b'din li kelli nitgħallem bl-amment tal-kors. Imma xorta ma tallimtix bl-amment. Mari għattilax il-biraħ għamilt l-eżami, fejn, kelli niktiba. Imma jajtek kara, Ġesu il-missiret jajtek fuqna kollha. L-ewwel Pietru 2, 9-10. Illum m'għadniex li konna, illum aħna, ġens maħtur, saċerdozju rjali, nazzjon qaddis, poplu miksub, biex inxandru t-tifħir ta' dak li sejħilkom mid-dlam għad-dawl tiegħu tal-għaġeb. Nirringrazzjawk mulej Ġesu ta' di ċans u l-esperjenza, nirringrazzja l-pastors tiegħi li tawni di l-esperjenza wkoll li ħriġt mill-comfort tiegħi. Grazzi Missir Qaddis li permezz tal-kelma tiegħek inti tmiss dawk li qed jisimgħu dawk li qed jisimgħu fuq il-YouTube mulej. U ngħidulkom grazzi tal-li segwejtuna YouTube followers u aħwa oħra li qed jarawna mid-dar. Komplu ejjew il-fellowship, komplu x-xirku, taqtawx bix-xirka għax hija b'saħħitha hija s-saħħa wkoll bejnietna li nsaħħu l-xulxin. U komplu isimgħu il-kelma tal-mulej u taqtawx qalbkom, komplu mixjin il-qoddim għax il-mulej huwa the forerunner u imexxina bideħ stess u jtina l-grazzja li narfu x'inhi l-għana tal-glorja tiegħu u narfu l-qawwa tiegħu fil-ħajja tagħna personali u bħala Knisja Sieħa River of Love Malta wkoll.